Mela l-aħwa, ħanajdilkom storja. Kien hemm żewġ tirġiel illi kienu waslu fit-tmiem ta' ħajjithom. Kienu jgħixu ħajja ħażina, it-tnejn li huma. Min kienet l-aħħar sija, ftit ieħor se jkunu fil-preżenza tal-imħallef tad-dinja biex jagħtihom il-ħaq. Però kellhom opportunità. L-aħħar opportunità li jitolbu lil mulej li jixtiequ. U hekk għamlu. L-ewwel wieħed kien dispjaċut. Dispjaċut mhux għax kellu rumors għad-dnub tiegħu jew għall-ħażen tiegħu, imma dispjaċut li se jitlef ħajtu. Li se jitlef dak li jiggosta, li jogħġbu, li jagħtih pjaċir fil-ħajja. U ma kellu ebda xewqa infatti talab lill-mulej biex isalvah. Mhux li isalvah fis-sens li jaħfillu dnubietu, imma li jtih iktar ħajja biex jerġa' jmur lura għall-ħajja ta' qabel fil-pjaċiri tad-dnub u fil-pjaċiri li tista' toffri d-dinja. U l-mulej ma samax it-talba tiegħu. U dak ir-raġel miet u tilef mhux biss il-ħajja tiegħu fuq din id-dinja, imma ntilef għall-eternità fl-infern. It-tieni wieħed konxju mill-ħażen tiegħu, konxju mill-periklu li kien jinsab fih. Ħadu tuni differenti. Kien jaf li ħajtu spiċċat. U hemmen illi r-raġel imsallab fuq is-salib huwa bl-ħtija. U sema lil-Lut u lil-Rumani jgħajruh jekk inti l-Kristu inżel bis-salib, jekk inti s-Sultan tal-Lut inżel, issa kien kapaċi. U hemmen it-tajjir tagħhom. Hemmen li kien bl-ħtija, hemmen li kien sultan, hemmen li kien messija. U hemmen ukoll li s-saltna tiegħu ma tinqeriġ bil-mewt, anzi li dan ir-raġel se jsaltan wara l-mewt. U talbu ftakar fiha. U Ġesu sema t-talba tiegħu. U llum dan qiegħed il-ġenna igawdi lis-servatur tiegħu. Dini kif tafu l-istorja tal-żewġ ħallelin li kienu msarbi ma' Ġesu, ma dini wkoll l-istorja tiegħi u tiegħek. Għax aħna wkoll għexna ħajja ħażina, aħna wkoll qegħdin fuq l-adba tal-eternità, aħna wkoll rridu nagħmlu għażla bejn il-pjaċir tad-dnub u l-indiema, bejn li nirrifjutaw li Kristu jew nilqawh. L-għażla li nagħmlu għandha konsegwenzi issa u fl-eternità.